San Pawl jiddeskrivi dell-armatura u jgħidlek. L-ewwel ħaġa qabel ma jgħidilna x'in l-armatura, jgħidilna ħudu fuqkom l-armatura tal-Alla ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen. Tieqfu fi żmien il-ħażen, mela eżistijie mhux nintelqu kif qed jiġri fi żminijietna. Donna l-qawwa tal-ħażen qed kaxkar il-diversi, qed nintelqu San Pawl maqlub qegħdin nagħtilu tieqfu. Però l-ħażen biex tieqaf trid armat. Jekk ma tkunx armat ikissrek fil-veru sens tal-kelma. U xejt, u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, żommu għaffin mela tittamil il-parti tiegħek. Xi kuntant aħna neżistijej hekk ninnota jiena għall-inqas, għandna idea maġika tal-Alla, l-Alla Kristu ġibnieh magician. Magician x'jagħmel int ma tagħmel xejn toqgħod tħares lejh u joqgħod jagħmellek l-entertainment. Il-Alla donna ġibnu hekk ċerti ċirkustanzi. Aħna ma rridu nagħmlu xejn u rridu li l-Alla joqgħod isolvilna l-problemi tagħna. Ma taħdimx jekk il-fidi eżistijej, dik maġija. U Alla mhux magician. Il-mulej jitlob il-fidi tagħna mela jitlob l-impenn tiegħek. Iż-żwieġ tiegħek mhux ħajsalva sempliċiment għax inti qed tistenna l-Alla jagħmel xi ħaġa. It-tama tiegħek falla li jagħmel xi ħaġa titwassal lilek biex tibdel l-aġir ta' ħajtek. Alla l-imbirek mhuwiex magician, Alla jtina grazzi, jiftħilna t-toroq, jagħtina l-mezzi, imma rridu nagħmlu l-parti tagħna. U l-ewwel ħaġa li jgħidilna Pawlu hija din. Żommu sħiħ mela ħażmu ġenbejkom bil-verità. Jekk iridu nipproteġu eżistijej il-Knisja, s-saċerdozju, il-ħajja ta' żwieġ il-familja, nitħażmu bil-verità. Il-verità ta' x'tagħmel żwieġ u familja mhux kif nifhmu aħna, mhux kif is-soċjetà trid tbellajna llum, mhux kif il-politiċi jridu jgħidulna. Il-verità li nsibuha fil-kelma ta' Alla. Il-verità li nsibuha mnaqxa fil-qalb tal-bniedem, il-liġi naturali li Alla poġġa fil-bniedem. Iż-żwieġ li huwa bej raġel u mara waħda u raġel wieħed biss. Dak huwa żwieġ. Żwieġ li huwa miftuħ għal ħajja l-ulied. Allura llum il-verità llum din hija mkissra eżistijej. Bej persuni tal-istess sess m'hemm żwieġ. M'hemmx żwieġ, il-kelma ta' Alla tagħmilha ċara. U ma rridux nawġu din il-verità. Żwieġ li jibqa' dejjem mhux sakemm mela m'hemmx divorzju. Jekk aħna nitbedu mill-verità huwa l-bniedem li jitkisser. Jekk nitbedu mill-verità ta' żwieġ u l-familja huwa l-bniedem innifsu li jitkisser. Ikisser l-iktar ħaġa li għandu għall-qalbu l-imħabba. U biex niskopru l-verità rridu nikkonvertu. Titbiddel biex tiskopri l-verità, taċċetta l-Kristu. Tista' tarafha bil-mod il-mod fil-qalb tiegħek, ma l-qalb tiegħek tista' tkun imdalma fid-dnub, hemm bżonn li Kristu jsalvak, li Ġesu jeħilsek, jilliberak. Hemm bżonn maħbubin tiegħi, ma nistgħux nibqgħu nintelqu kif qegħdin nintelqu. Għax għandna telqa kbira. Nilbsu l-verità. Il-kurazza tal-ġustizzja, l-ġustizzja fil-kelma tal-Alla dusija ta' Alla. Irridu niskopru mela li żwieġ huwa ħaġa sagra, iż-żwieġ huwa ħaġa qaddisa, iż-żwieġ huwa xi ħaġa ġej minn Alla. Il-żwieġ mhuwiex xi bżonn tal-bniedem. Iż-żwieġ huwa Alla li poġġja din il-ġibda bejn ir-raġel u l-mara. Huwa Alla eżistijej. Iż-żwieġ huwa realtà sagra u realtà qaddisa, ma nistgħux nipprofanaw l-dusija ta' żwieġ bl-adulterju. Ma nistgħux nipprofanaw l-dusija ta' żwieġ bil-pornografija. Ma nistgħux nipprofanaw l-dusija ta' żwieġ b'liġijiet jmorru kontra iż-żwieġ. Ma nistgħux eżistijej nipprofanaw l-dusija ta' żwieġ billi ngħixu żwieġ bla doċċ u ma nipproteġuhx u ma niddux ħsibu għax huwa qaddis u prezzjuż u għax hu prezzjuż trid ħsibu żwieġ. San Pawl eżistijej ikompli jgħidilna. Ħudu xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelu taslim. Fil-kuntest ta' żwieġ u l-familja rridu nxandru wkoll l-Evanġelu taslim. L-Evanġelu tal-paċi. Meta m'hemmx paċi fi żwieġ u l-familja, is-soluzzjoni mhijiex is-separazzjoni. Is-soluzzjoni li hija mill-ġiex naħat kemm ir-raġel kemm il-mara li verament ifittxu l-Ġesu għax hu biss jista' jagħti slim. Kemm dbatija eżistijej f'koppji, kemm inġustizzji li jsir fi żwieġ, kemm moħqrija xi drabi, abbuż fiżiku, abbuż verbali, abbuż sesswali, abbuż emozjonali. Kemm weġat.
vera jibsa, vera diffiċli biex taħfer f'dat ċirkustanzi, tandemmu l-laħa maħna. Pero aħna rridu nxandru l-Vanġelu ta' Slim, ġifiri l-qawwa mhijiex fik għazisħija, il-qawwa mhijiex fik għażiża oħti. Għaddejt minn xiex għaddejt, għaddejja minn xiex għaddejja. Il-mulej jrid jagħtik il-fejqan tiegħu, jrid jagħtik il-paċi tiegħu. Tħares lejn dak li int ma tistax tagħmel fi żwieġ tiegħek. Ħares lejn dak li Kristu jista' jagħmel fi żwieġ tiegħek. Ejjew nilqgħu eżisti dal-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa l-aħbar it-tajba ta' x'Alla x'jista' jagħmel għall-bniedem li aħna midinbin ma nafux. Li aħna kieku nistgħu nkissru ma nafux. Li aħna kieku nistgħu ma naħfrux ma nafuwiex din. Imma l-Vanġelu mhux fuq dan jiffoka. L-Vanġelu jiffoka fuq dak li Alla jista' jagħmel. U Alla jrid isalvak jekk iż-żwieġ tiegħek qed jereq titesperjenza l-Kristu li jrid isalva iż-żwieġ tiegħek, jrid isalva il-familja tiegħek. Imma rridu ntuħ ċans maħbubin tiegħi. Mhux donna llum irridu nagħtu ċans il kulħadd. Nagħtu ċans il-psikoloġi li m'għandi xejn kontrihom. Nagħtu ċans il-counselors m'għandi xejn kontrihom. Nagħtu ċans tant nies li jippruvaw jgħinu fi żwieġ m'għandi xejn kontrihom, jalla jkun iktar. Però jew nagħtu ċans l-Alla jagħmel xi ħaġa x'donna għalaqna qalbna għal-realtà ta' Alla. Għalaqna qalbna keċċejnih il-barra letteralment mill-ħajja tagħna, forsi personali, forsi b'mod soċjali, u anka ta' nies li jmorru l-Knisja. Donnu l-Alla poġġejni x'idej għal bod distanti minna, ma mhux persuna ħajja li jista' jidħol fir-realtà tagħna maħbubin tiegħi, fir-realtà konkreta kif inhi. Twebbis qalbek għax il-problema hemmhekk qiegħda eżistijej fl-ebussija tal-qalb. Iva vera xi drabi l-qalb tibbis għax tkun muġuwa, però maħbubin tiegħi ma ninqaflux fl-uġigħ tagħna, ma nkunu skjavi tal-passat tagħna. Jridu nagħmlu esperjenza tal-mulej li jisalvana u li jaħlisna, u din hija verità. Verità għal min irid jiskopriha. Verità għal min diġà esperjenzaw hija l-verità li l-Knisja ma tittedaqat tixxandar. Il-Knisja ma tistax tirrendi lilha nfisha u taqta' qalba qudiem il-kriżijiet li qegħdin nintaqgħu fihom kemm fi żwieġ u kemm fis-saċerdozju u fil-ħajja reliġjuża. Imma nemmnu f'dan Alla illi jsalvana. San Pawl imbagħad ikompli jgħidilna: ħudu f'idejkom it-tarka tal-fidi li bihaw tista' titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Il-vleġeġ huma l-attakki kollha li hemm fuq iż-żwieġ tiegħek, l-attakki kollha li hemm fuq il-familja tiegħek, ġejjin minn fejn huma ġejjin. Kif ħadd tiddefendihom? San Pawl jgħidilek it-tarka tal-fidi. Il-fidi maħbubin tiegħi. Għaliex kif ġiet Alla mhux magician, imma bil-fidi aħna nesperjenzaw il-qawwa tiegħu li taħdem, il-qawwa tiegħu li tagħmel il-mirakli, il-qawwa tiegħu li tfejjaq, il-qawwa tiegħu li tipproteġi. Ma bil-fidi maħbubin tiegħi, jridu nemmnu. Mhux nixtiequ, mhux inħossu, il-fidi mhix ħass. Imma nemmnu eżis tiegħi. U l-fidi rridu norruha fit-talb. Irridu norruha fit-talb. Illum il-familji jekk ma jitolbux fl-imkien qegħdin jiftħu beraħ għall-attakk tax-xitan li jista' jidħol ix-xitan fit-talb li taqaflu, fit-talb u s-sawm, imma jekk illum il-familji ma jridux jitolbu fl-imkien, jew mhumiex jitolbu fl-imkien, jew m'għandhomx xejn biex jitolbu fl-imkien. Allura letteralment isek taf ġej nħallilu ħallejtu l-bib miftuħ. In-nuqqas ta' talb eżistijej iżarma l-familja mill-protezzjoni spiritwali. U ħallikom il-ħafna kummedi illi talb ħela taħin u bit-talb se tieħu. Emmen, jekk ma jemmen żewġek emmen int, jekk ma temmenx martek emmen int. Emmen, jekk ma jemmnux uliedek emmen int, jekk ma jemmnux il-ġenituri jemmnu intom l-ulied. Emnu. Għal-fidi ta' persuna waħda l-mulej kapaċi jagħmel miraklu fil-familja. Kif għal-fidi ta' dawk in-nies li niżlu dak ir-raġel matub mis-saqaf Ġesu minħabba l-fidi tagħhom fejja l-marid. Però jekk m'hemmx talb, m'hemmx protezzjoni fil-familja. Il-protezzjoni mhix biss fuq livell intellettwali ta' argumenti u raġunamenti u diskorsi u ngħidu u ma' xulxin u nikkastigaw jew ma nafxiex. Il-protezzjoni tiġi mit-talb kontra l-qawwa tal-ħażen. Iftħu għajnejkom għax qed ngħixu fil-għama ħafna minna. Iftħu għajnejkom fit-talb li trid tipproteġi. Llum il-familja inqas ma titlob iktar jesposta l-ħażen u m'għandix protezzjoni fuq il-ħażen. Hemm bżonn eżisti din noħduha bis-serjetà. U toqgħodx tistenna u tgħid għax ma nkunux kollha talb, ibda int.
Edin tnejn, illum nifhem li għandna ħafna pressures fuq il-familja, diversi elementi li mhux dejjem ħallu l-familja tinġabar flimkien. Ma toqgħodx istenna li tkunu kollha biex tagħmel xi ħaġa, anke qatt ma tagħmel xejn. Ibda int persuna oħra, mbagħad tiżdiedu bil-mod. Però tolbu l-fidi rridu nruha fit-talb maħbubin tiegħi. Jiena konvint li n-nuqqas ta' talb mhux ġej minn nuqqas ta' ħin. In-nuqqas ta' talb ġej minn nuqqas ta' fidi għax jekk temmen tagħmel minn kollox biex titlob. Dana minn ikun marit għax jemmen li l-kura ħatejnu jagħmel minn kollox biex imur għall-kura. Ma jmurx għall-kura għax ma jemminx. Imma jiena dejjem ngħidha, kallar sħadd tiġi marda fuqek, f'ħajtek xejn ma ħajtbiddel, l-istess xogħol se jkollok, l-istess impenji se jkollok, imma twaqqa kollox biex tmur għall-kura għax temmen fiha. Għaliex ma nagħmlux hekk għat-talb eżistiji? Għax ma nwaqqgħux ċerti affarijiet biex nibdew nitolbu fil-familja? Għax ma nimlux. Għandna kriżi ta' fidi. Ma noqogħdux niskużaw lil nfusna u nilagħbu minn nfusna u nikdbu lil nfusna li m'għandniex ħin.